Is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista u l-Assistent Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista spiċċaw f'konflitt ġdid. Dan minħabba il-vot ta' żewġ membri tal-Mażunerija li appoġġjaw lil Adrian Delija. Membri li minkejja li suppost tkeċċew mill-Partit Nazzjonalista minħabba l-assoċjazzjoni mal-organizzazzjoni sigreta għadhom bit-tessera f'idejhom. Jonathan Paċ u Olvin Gallia kienu fiċ-ċentru ta' rapport tal-Malta Today li snin ilu qal kif huma membri tal-Mażunerija fil-waqt li kienu qrib Mario De Marco u attivisti kbar tal-Partit Nazzjonalista. Il-Partit Nazzjonalista li skont l-istatut tiegħu ma tistax tkun membru tal-Mażunerija kien qal li keċċihom. Iżda fl-aħħar ġimgħat Paċ u Gallia mhux biss dehru ma' Adrian Delija iżda anki vvotaw. Dan wassal biex Rosette Take reġgħet ħarġet tal-inkompetenti, iżda din id-darba qed tintefa' pressjoni wkoll fuq l-Assistent Segretarju Ġenerali Jean-Pierre De Bono, prim canvasser ta' Delija. Rosette Take u iktar minn hekk nies li appoġġjaw lil Chris Saint qed jgħidu li De Bono kien impjegat biex jara li dawn l-affarijiet qed isiru sew. Wara li vvotaw fl-ewwel round issa Rosette Take qed titlob li ma jivvotawx fit-tieni round. Ma' Newsbook Rosette Take qalet li jekk kif saret taf li dawn iż-żewġ irġiel kienu għadhom niżla bħala tesserati, infurmat liċ ċermen tal-Kummissjoni Elettorali Joe Borg biex jirtira l-vot tagħhom b'mod immedjat. Għax Rosette Take mhumiex it-tesserati tal-Partit Nazzjonalista. Take ikkonfermat li wara r-rapport tal-Malta Today fl-2015 irriżulta li dawn kienu membri tal-Loġġa Mażonika li l-ġiel ma baqgħux meqjusa aktar tesserati. Il-Mażunerija u s-sem tagħha fil-Partit Nazzjonalista spiċċa fl-eqel tal-kampanja elettorali għat-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista. Dan wara li fl-aħħar jiem il-President amministrattiv tal-Partit Nazzjonalista Karel Akolina qal li l-ar ħaġa li jista' jiġrilu il-Partit Nazzjonalista u li jinħakem mill-Mażunerija. Botta ċara l-Delija skont xi wħud, għalkemm dawk li qed jappoġġjaw lil Delija bħall-avukat Louis Kuxkieri, ex-kandidat tal-Partit Nazzjonalista, indikaw li l-Mażunerija fil-Partit Nazzjonalista ilha hemm.